Statistika wara oħra dwar l-impjiegi qiegħda ġġib fix-xejn l-argumenti tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar is-suġġett. Dan għaliex għat minn xahar konsekuttiv ir-rata tal-qatt f'pajjiżna kompli tonqos bir-riżultat li issa pajjiżna qiegħed fost l-aqwa 3 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Dan il-Prim Ministru mhux qiegħed jirrealizza li hemm problema, qed jgħid kemm ħoloq jobs. U mhux qiegħed jgħid illi mhux qed joħloq biżżejjed impjiegi biex ir-rata tal-qatt ma tkomplix tiela. L-rata tal-qatt qed tkompli tiela, sinjal Prim Ministru li inti m'intix qiegħed toħloq impjiegi biżżejjed. Iżda skont l-istatistika tal-Eurostat, Malta rreġistrat l-inqas rata ta' qatt minn kemm ilha tinżamm l-istatistika tal-Eurostat dwar pajjiżna. Matul ix-xahar ta' Ġunju ir-rata ta' qatt f'Malta kienet dik ta' 5.6%, ċifra inqas mir-rata ta' 6.3% li kellu pajjiżna fl-aħħar xahar tal-amministrazzjoni preċedenti. Iżda Simon Busuttil il-qatt tela taħt Gvern Laburista. Sa frattant il-qatt tela taħt dan il-Prim Ministru. L-istatistika turi biċ-ċar li n-numru ta' nies ifittxu xogħol naqas b'madwar 2000 persuna minn meta daħlet l-amministrazzjoni preżenti. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-Gvern mhux kapaċi joħloq l-impjiegi. Għandu nixfa totali fl-idejat ekonomiċi tiegħu. B'reazzjoni għall-aħħar statistika dwar l-impjiegi, il-Partit Nazzjonalista tkellem dwar iż-żieda fil-pagi. Qal illi żieda fil-pagi hija inqas minn dik ta' żmien ta' Gvern Nazzjonalista. Iżda fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista l-pagi naqsu b'0.2%. B'kuntrast fl-ewwel sena sħiħa ta' Gvern Laburista huwa previst li jiżdiedu b'0.6%. Dan skont it-tbassir ekonomiku għall-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea.